l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Ursula von der Leyen se terġa' tkun il-kandidat tal-Partit Popolari Ewropew l-PP għall-irwol ta' President tal-Kummissjoni Ewropea dan hekk kif it-terminu ta' 5 snin tagħha se jispiċċa f'nofs din is-sena. Anke jekk von der Leyen kienet l-unika kontestanta fil-Kungress tal-Partit Popolari Ewropew li sar f'Bukarest, kważi nofs id-delegati laqas biss ivvutaw dan hekk kif minn 800 delegat ivvutaw biss 499 delegat tal-IPP. Terġa' li minn dawk li votaw kien hemm 89 li votaw kontrija u 10 astenzjonijiet. Dan kien riżultat diżappuntanti għal Ursula von der Leyen fil-grupp tagħha stess, hekk kif bejn dawk li ma vvutawx ivvutaw kontra jew astjenow kienu jlaħqu il-50%. Dan juri l-Partit Popolari Ewropew li għamel parti minnu il-Partit Nazzjonista Malti m'għandux l-appoġġ sħiħ fil-kandidata li ressa l qudiemu stess għal President tal-Kummissjoni Ewropea. Dwar dan ikkummenta il-Kummissarju Ewropew Thierry Breton li rimarka li minkejja il-kwalitajiet tal-President tal-Kummissjoni Ewropea xorta ma ġabitx l-appoġġ li għatija is-saħħa mixtieqa. F'kitba fuq il-medja soċjali, il-Kummissarju Breton kompla jistaqsi jekk hux possibbli l-Ewropa terġa' tafda lill-Partit Popolari Ewropew għal 5 snin oħra li f'dak il-każ ifisser li jkun ilu f'din il-kariga għal 25 sena sħaħ. Thierry Breton li kien Ministru Franċiż taħt Jacques Chirac u jagħmel parti mill-Partit Popolari Ewropew tenna li l-IPP laqqas għandu fiduċja fil-kandidata tiegħu stess.